Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali għandu jingħata rwol indipendenti u ma jibqax obbligat li jirrapporta l-ħidma tiegħu lill-Ministru tas-Saħħa. Dan qalu l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Claudio Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ħabbar li l-Oppożizzjoni se tkun qed tressaq mozzjoni fil-Parlament il-ġimgħa d-dieħla biex il-Kummissarju ma jibqax jirrapporta lill-Ministru tas-Saħħa ma jkollu rwol indipendenti. Bħalissa l-Kummissarju għas-Saħħa Mentali huwa responsabbli lejn il-Ministru għal mod ta' kif jaqdi d-dmirijiet tiegħu. Iżda l-Private Members Bill tal-Oppożizzjoni se tinkludi emenda fil-liġi biex il-Kummissarju jkollu rwol indipendenti u jkun jista' jaqdi aħjar funzjoni ewlenija li jkun it-tarka tal-pazjenti. Claudio Grech tkellem dwar l-emenda li se tressaq l-Oppożizzjoni fil-Parlament. Aħna tinresu din il-Private Members Bill għaliex nemmnu il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali għandu jkun it-tarka tal-pazjenti fil-kura tas-saħħa mentali u għaldaqstant biex hu jkun jista' jaqdi dawn l-obbligi tiegħu qegħdin nirrakkomandaw illi jingħata indipendenza sħiħa mill-Gvern tal-ġurnata biex bekk hu jkollu s-serħan tal-moħħ tal-kariga tiegħu, jkollu security of tenure illi jaf illi anki jekk hu jikkritika lill-Gvern jekk hu juri l-Gvern ikun jew l-istituzzjonijiet tiegħu jkunu naqsu fil-konfront tal-pazjent, ma jkollux imbagħad il-biża' ma jkollux il-komplikazzjoni li jkun qed imur kontra il-kap tad-Dikasteru tiegħu stess. Claudio Grech qal li jemmen li din l-emenda m'għandix tkun is-suġġett ta' kontroversja, anzi li għandu jkun hemm qbil unanimu dwarha.